30 ta' Lulju, San Pietru Kriżologu, Isqof u Duttur tal-Knisja, għex bejn is-snin 380 u 450. San Pietru twieled f'Imola, l-Italja. L-Isqof ta' Imola, Kornerju, ħaħsieb l-edukazzjoni tiegħu u ordnah diaknu. Fis-sena 433 il-Papa Sistu III ħatru Arċisqof ta' Ravenna. Kien defunsur kbir tal-fidi Kattolika, ħadem bisħieħ biex jeqret il-paganiżmu mid-djoċesi tiegħu u b'kuraġġ kbir ipprojbixxa il-festi immorali li kienu jinżammu fil-bidu ta' Jannar. Tant kien predikatur tajjeb li qala l-isem ta' Kriżologu li jfisser kliemu tad-deb. Il-pritki tiegħu kienu jkunu dejjem osra. Hemm 176 pritka tiegħu li għadhom ippreservati sal-lum. Kien iħeġġeġ ħafna lin-nies biex jitqarbnu spiss. Huwa kien jeżorta bil-qawwa kollha lil Ewtiku wara li dan kien ġie ikkundannat fis-Sinodu ta' Kostantinopli fis-sena 448 biex jaċċetta il-misteru tal-Inkarnazzjoni u joqgħod għat-tarim tal-Knisja. San Pietru kien iċ-ċelebrant li mexxa il-funeral ta' San Ġermanu fis-sena 448. Huwa miet fit-2 ta' Diċembru tas-sena 450 f'Imola fejn kien mar biex iqim il-martri Kassjanu, protettur tiegħu. Il-Papa Benedittu XII ipproklamah Duttur tal-Knisja fis-sena 1729. Dan li ġej huwa ħsieb għall-ewwel jum tar-Randan mill-omelija 43 ta' San Pietru Kriżologu Isqof ta' Ravenna. 3 huma l-affarijiet ħuti li permezz tagħhom il-fidi tibqa' sħiħa. Id-devozzjoni titkattar u l-virtu tiżdied. It-talb, is-sawm u l-ħniena. Dak li t-talb jixtieq, is-sawm jittallab għalih b'suċċess u l-ħniena tirċevih. It-talb, is-sawm u l-ħniena dawn it-tlieta jmorru dejjem flimkien huma jagħtu l-ħajja lil xulxin, huma inseparabbli għax is-sawm huwa r-ruħ tat-talb u l-ħniena hija l-ħajja tas-sawm. Jekk bniedem għandu waħda minnhom biss, jew m'għandux it-tlieta li huma f'daqqa, dan ma għandu xejn. Għaldaqstant dak li jitlob għandu jkollu is-sawm u dak li jsum għandu jkollu juri ħniena. Dak li jrid li jiġi mismuha meta jitlob xi ħaġa għandu jisma' meta xi ħadd jitlob xi ħaġa lilu. Dak li ma jagħlaqx widnejh għat-talb ta' min jitolbu jiftaħ widnet Alla għat-talb tiegħu. Jekk xi ħadd irid li Alla jinduna li hu bil-ġuħ, għandu hu wkoll jaraf min hu madwaru bil-ġuħ. Min jittama li jsib il-ħniena għandu juri ħniena hu wkoll. Min jixtieq il-ħlewwa ta' missier għandu juriha l-ewwel hu. Min jixtieq li xi ħadd joffrilu xi ħaġa għandu joffri lil ħadd ieħor hu. Ma jistħoqlux jitlob min jirrifjuta li jagħti lil ħadd ieħor dak li qed jittallab għalih hu. U bniedem, ħu dan bħala l-qies għall-ħniena li turi. Uri int ħniena ma' ħadd ieħor bl-istess mod, bl-istess ammont u bl-istess ħeffa li tixtieq li ssib ħniena miegħek. Għalhekk, ejjew inħallu it-talb, il-ħniena u s-sawm ikunu talba waħda quddiem Alla. Ejjew inħallhom ikunu għajnuna waħda għalina. Dawn huma l-ħwejjeġ li jżommu sħiħa il-belt tal-ġenna, li jħabbtu fuq il-bieb tal-kmamar ta' Alla l-imħallef tagħna, li jsegwu l-ġrajiet tal-bnedmin quddiem it-Tribunal ta' Kristu, li jittalbu l-ħniena għall-inġust, li jirbħu l-maħfra għall-ħatja. Il-bniedem li m'għandux dawn bħala l-avukati tiegħu fil-ġenna lanqas ma għandu pożizzjoni żgura fuq l-art. La darba għandhom qawwa daqshekk kbira fil-ġenna
huma jaffettwaw il-ġrajiet fuq l-art, imexxu il-ġid u jkeċċu d-dnewwa, jitfgħu l-vizzi u jkebsu l-virtù, isaffu l-ġisma u jippurifikaw il-qlub, iġibu l-paċi lill-membri tal-ġisem u l-kwiet lill-moħħ, jibdlu s-sensi fi skejjel ta' dixxilpina u kontroll, iwasslu l-qalb tal-bniedem biex issir tempju ta' Alla. Permezz tagħhom il-bniedem jidher bħall anġli u jwasslulu l-ġieħ mingħand Alla. Għalhekk ħuti, jekk aħna nixtiequ li jkollna sehem mill-merti tal-qaddisin kollha, ejjew nipperseveraw fit-talb, insibu l-ħin biex insumu u nkunu attenti għal ħniena. In-nisrani li huwa mlibbes l-armatura tal-mulej li għadda ħajtu fil-pratika ta' dawn u s-saħħaħ permezz tagħhom mhux se jibża mill-lanetz ta' dnub, mill-armi tax-xitan, mill-makakkerija tad-dinja, mill-lifilsa tal-vizzi, mill-ħażen tal-ġisem, min-nases tal-pjaċiri jew mill-armi tal-mewt. Ejjew ninġabru kull filgħodu u nitolbu, jekk mhux immexxijin mill-imħabba għalmenu mmexxijin mix-xewqa li neħilsu mill-ħażen. Jekk nitraskuraw lil Alla, niġbdu fuqna żminijiet koroħ, għalhekk ejjew niksbu lura permezz tas-sawm dak li tlifna minħabba traskuraġni tagħna. Ejjew nofru rwieħna permezz tas-sawm għaliex m'hemm xejn aqwa x'nistgħu nagħtu lil Alla. Ma biex nagħmlu dawn it-tnejn sbieħ ejjew ma noqogħdux lura milli nuru l-ħniena. Is-sawm ma jagħmilx frott jekk ma jkunx imsoqq bil-ħniena. Jekk il-ħniena tixxotta, is-sawm ibagħat in-nixfa għax il-ħniena hija għas-sawm dak li x-xita hija għall-art. Aktar mill-kitbiet ta' San Pietru Kriżologu dwar il-frażi jitqaddes ismek fit-talba tal-missierna minn Omelija 71. Nitolbu l-Alla biex jitqaddes ismu għax bil-qdusija isalva u jqaddes il-ħolqien kollu u ismu li jagħti s-salvazzjoni lid-dinja li ntilfet, iżda aħna nitolbu li dan l-isem ta' Alla ikun imqaddes fina b'ħajjitna. Għaliex jekk ngħixu ħajja talba, l-isem ta' Alla ikun imbierek. Dwar l-inkarnazzjoni minn Omelija numru 148. Meta kien għadu ma twilidx bħalna il-bnedmin, mittajn mhux mittiefes Alla sawwar il-bniedem. Meta twiled bħalna bniedem sawwar il-ġisem tiegħu ta' bniedem minn ġisem mhux mittiefes. Dak li oġbu jieħu ftit tajn fidu biex jagħmel il-bniedem oġbu wkoll jieħu ġisem għas-salvazzjoni tagħna. Ħan natura tagħna il-bnedmin biex il-bniedem ma jiġġarrafx aktar u li ħalaq il-bniedem tal-art rrid jagħmlu wkoll bniedem tas-sema. Dwar id-dinja. Alla ra id-dinja mqalba minħabba l-biża' u minnu fih beda jaħdem biex jerġa' isejħilha bl-imħabba, jistidinha bil-grazzja u jżomma miegħu bil-għosa u jħaddana ma' qalbu. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, Inta żilt lill-Isqof San Pietru Kriżologu biex bil-qawwa kbira ixandar il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-Verb tiegħek. Bit-talb tiegħu għatina li nimmeditaw bla qiegħda il-misteri tas-salvazzjoni u bl-emil nagħtu xhieda tal-fidi tagħna fihom. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.